Xokkanti l-evidenza ġdida li ħarġet matul il-ġurnata. Keith Schembri kellem lil Jorgen Fenech meta kien fuq bejl. Għallu x'għandu jgħid lill-pulizija u issieħ biex joqgħod attent. Dan ġie żvelat kif infetħet kawża kostituzzjonali kontra l-investigatur ewlieni fil-każ tal-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia. Mill-qorti ħareġ li Keith Schembri ta' żewġ scripts lil Jorgen Fenech bil-kliem kif għandu jwieġeb lill-pulizija. Fil-fatt l-ex Chief of Staff kellem lil Jorgen Fenech meta l-imprenditur kien fuq bejl f'mument mill-aktar sensittiv għall-investigaturi. Fenech f'testimonjanza tiegħu ikkonferma l-ħbiberja li għandu ma' Keith Schembri u insista li l-ex Chief of Staff Kastilja kien iżommu informat dwar il-proċess tal-investigazzjonijiet fiex kien wasal dejjem brabta mal-assassinju ta' Caruana Galizia. Keith Schembri kien jgħid kollox lil Jorgen Fenech, kien qallu li l-pulizija kienu ittappjaw il-telefon tiegħu, informaħu wkoll fil-mument li fih kien se jsir ir-rejd ta' sentejn ilu meta ġew arrestati l-aħwa de Giorgio u Vince Muscat. Bekk din it-testimonjanza tkompli tibni ma' dak li qal il-middleman Melvin Teuma fil-jum ta' qabel fejn hu wkoll ikkonferma li Jorgen Fenech ingħata informazzjoni li kien se jsir ir-rejd, informazzjoni illi issa nafu skont ix-xhieda tal-qorti illi waslet direttament minn Keith Schembri li l-leminija ta' Joseph Muscat. Fenech qal li fil-qorti li hu suppost ma kellux isemmi lil Schembri imma recordings u l-evidenza kollha qed juru li hemm rabta bejn Schembri u l-qtil. Għal Fenech qed jidhru l-avukati Gianluca Caruana Carin u Marion Camilleri. Il-każ ser ikompli fl-10 ta' Diċembru. Keith Schembri kien ġie liberat mill-Pulizija l-ħamis 28 ta' Novembru fl-istess waqt li kienet qed jiltaqa' il-Kabinet Laburista b'urġenza il-lejl li fih Joseph Muscat tilef l-appoġġ ta' sħabu.